Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Dacia Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Kimbo, distributed by Fastens Beverage Imports Company, Pizza Hut, Valletta Glass, Majoka Spas. Man, such a good day. It's such a good day. Such a good day. It's such a good day. Savor the flavor at Pizza Hut, where our love for pizza meets perfection. Indulge in a variety of pizzas with 3 irresistible crusts. Create your own masterpiece or enjoy the best of both worlds. Visit our website, pizzahut.com.mt or our stores. Joseph, Melanie, kif inti? kemm qed nieħu biex qiegħed hawnhekk qegħdin il-bot, qegħdin żewġ. Qegħdin il-bot, ma wara ħatin idejk, kek. Ġifiera, kif inti? Jiena tajjeb ħafna. Qatt ħatqallek kemm inti sabiħa. Oh, stop Jiena it. nista' ngħidilek ovvjament. Joe, aħna l-ewwel nett inti sinonimu ġifieri mat-televiżjoni Maltija ilna narawk żmien twil. Ti tkun taf kif bdejt? Għax hemm ċajta magħha, mhux ċajta verità ġifieri. Dakka kont indoq jiena ma' Vince Fabri, kont ma kien hemm insomma ma' Oliver Friġġieri u Vince Fabri bħala mużika letterarja serata. U insomma, u darba minnhom kont kelli Land Rover jien kont ferħan biha ġifieri Defender minn dawk il-kbar. U darba minnhom kelli Puncher. U peress li jiena ninqala ħafna biex insew il-karozzi. Nimmaġinak ħafna. Għamilt xi 3 sigħat nistenna dak iż-żmien ma kienx bħallu ovvjament il-towing biex jiġi għalija. U fil-front ċempilli Vince Fabri. U għalli isma' għalli se jkollna programm ġdid jismu Xarabank. Tixtieq u niftakarni qedtlu 4 kelmiet sbieħ bil-Malti, speċta inti bis-serjetà qed tarani hawnhekk ili 3 sigħat nistenna kien ix-xita kollha kien bħal. U qed tiċċajta fuq hekk, speċta għalli vera għalli jismu Xarabank. Hekk bdiet Xarabank. U inti mort id-doq. Mbagħad mort indoq jiena xari toppu. Fil-fatt kont qed nigradwa dak iż-żmien u kienet xi ħaġa kbira li għandek avukat bit-toppu libes is-sidrija kienu moda naqadak bohemian hekk bil-ħafna kuluri, tipex id-dessikkata minn wara ovvjament biex joħroġna l-body u hekk taf kif. U jdoq il-violin kienet xi ħaġa differenti u allura ovvjament gustus u hekk. U allura kienet ovvjament Student. Bħala dal-avukat li mhux libes sut bil-ingravata dak iż-żmien. Isma' inti minn dejjem kellek din l-enerġija kbira li Ara, jiena- kamra u ġennina. Ħanejlek jiena ma kienux jafu l-ħani twilet, ommi kienu ħasbu li ħajkollhom. Tewmi. Eżatt, imma meta fi żmieni ma tantxilu ġifieri. 50 sena ilu fuqhom. Ma kienlhomx il-teknoloġija tal-lum u allura l-ommi qalula li ħajkollha a breech baby. Ġifieri baby li joħroġ minn saqajh. Kbir. Iġifieri l-mamma f'9 xhur. Ma kienx taf. Qatt ma kienu jafu li kellha twins. Lanqas xejn, le. U l-mamma weldet normali. U l-mamma infatti u kienet bħala breech u allura peress ma kienx taf li twins għax kieku kienet tagħmilha ċesarja, weldet normali. U l-ewwel ma Laqas għadhom jagħmlu għallum il-ġurnata kważi kważi. Ma hekk u l-ewwel ma twildet wara ħafna damet ħafna biex titwilet oħti u peress li missieri kienu 5 boys u Karmena tal-Mosta tal-kitkuti Karwana tal-Mosta, anka l-ewwel neputi tagħha kien boy, kif ħarġet girl? Ma missieri ma riċempel mill-ek tal-antiki u hekk għalla għandna girl u l-Mosta kollha f'kien trozza lib kulħadd jaf li għandhom baby girl, il-familja kitkuti Karwana. F'daqqa waħda jirrealizzaw illi hemm ieħor. U jien kont blu qed nifga, ġibduni bil-forceps, ġifieri, u kont żgħir ħafna lek ma rawnix, x'kont żgħir ħafna. U ħarġet is-sister dak iż-żmien sister u qaltlu Mr. Ketkuti, congratulations. Qaltlu għandek baby boy. Alla salla għandek emet il-Mosta kollha li għandna baby girl. Qaltlu li għandek 2. U ħassu ħażin missieri u minn dakinhar ma reġax kellhom iktar tfal. Għaliex?
Għaliex kont l-iktar baby mqareb tal-ward, kont inqajmilha l-ward kollha. Għandi anka asma, mhux di hawnhekk, imma għandi asma oħra hawnhekk li baqgħet hemmhekk għax oħti kienet dejjem kwieta kif poġġija toqgħod u jien iktar ritratti tiegħi dejjem ħetni ġabbet minn barbaggi. Jekk tgħidli drob minnhom qalt li konti la tara ċekk u qalt li tħabbaġ rasek u jaf xi tħoss. Għadni naħliflek Melanie għadni niftakar pum u f'qajta. Dak it-tip kont imqareb ħafna. Le, għajdlix il-ħsib li għaddilek dak il-ħin. Għaxin għandi kolli difett xi kultant, jekk tajli tagħmel xi ħaġa, ikolli urge kbira biex nagħmilha. U dik kienet waħda mill-affarijiet. Kont insakkar l-ommi barra u sakemm ma tgħaddix idea għandha l-bib u kellha l-ħadida u fis-sajf kienet ħallija miftuħa. U sakemm ma ġiblix il-pakkett nista' nsemmili sa ma jiġi reklam. Tal-ħelu. Ma konx niftħilha. U ġifieri. X'jiġifieri, kont ħassakkara barra. Mela, u darba minnhom. Kemm kellek żmien? Darba miltila, ma darba qlajta x'un bad darba ta' wara tallimt. Darba minnhom xtrat li dal-pakkett tal-ħelu, għaddituli minn bej il-ħadid taf kif ta' 1970s hekk, imma m'għandu ngħidx illi kelli niklu. Allura mbagħad mort kaxkart is-siġġu minn ġewwa u tlajt fuq biex niftħilha l-bieb. Żgur xi mbagħad ħaditulek. Ovvjament mhux tal-li ħaliduli tal-lajt. Xebba minn dawk dak it-tibja kon nistaħbila ġol cupboards u jitwerżaq u tajjed fejn u t-tifel u jiena mġew u mbagħad noħroġ. Kont imqareb ħafna. Meta kont żgħir. Fil-fatt, għadek imqareb. Għadni ma nidhirx. Però inti. Ġed nieħu pjaċir nagħmlu dak. Però inti meta kbirt għatli isek kbirt fid-del toħtok. Ekku, ġiviri, no pun intended anka meta twilidna, ġiviri għaskun jafu li. Eżatt, taf li kont ħanajdlek. Dejjem kienu. Jkun li kont imqareb ħafna għax isek dejjem ħassejt li fid-del tagħha, allura rrid isek dejjem tiġbed l-attenzjoni. Jista' jkun. Jista' jkun. Il-verità li oħti dejjem kienet isa tuħsibi, dejjem kienet il-galbata, dejjem kienet dik il-waħda li kollha pereżempju jekk għandna għax kienet libisna dejjem l-istess ommi. Imma pereżempju jiena dejjem naqta' żip. Allura qabel ma noħorġu dejjem naqta' żip, immur nagħmel pipi u naqta' żip u titerġa' tbidlilna tnejn li aħna. Jiġifieri mhux ta' posta. Għax b'xi għax hekk. Blaġla bil. Dak it-tip jiena, jew hekk għandek il-basket tal-iskola toħti pulita u tiegħi il-handle kollha mgerma. Il-copybooks toħti kollox jisek tal-girls u jiena bil-ħofor fih għax inħassa bil-bżieq. Kif kienet il-handwriting? U ommi kienet li biex tal-limt nagħmel letter C ta' ketkuti C il-kalvarju rat. Infatti kien jgħidu dejjem. M'hemmx tagħmel waħda brava u liħor mhux daqshekk bravu. Kif kont ħossok meta kienu jagħmlu dil-comparison? Il-verità kont inħossana. Jiġifieri ma kienet tiġi waħedha fis-sens li oħti kienet u baqgħet u għada very brillant insomma, no pun intended, ma vera. Dak it-tip li ma tistudja xejn u tiġik l-ewwel. Jien I don't rate myself bħala bnem intelligentissimu, jiena li għandi perseveranza kbira, għandi drive kbira, għax ġejja mill-fatt li jiena qed isma' jekk jien daqshekk intelligenti, imma b'xi mod jew ieħor jiena rrid nasal fejn rrid nasal. U allura hemmhekk ikollok dik id-drive infatti ma kontx għaddejt dak iż-żmien kellna kont għaddej għal San Luigi mill-airport, tmur San Luigi u tmur fil-private schools jew tmur u ma kontx għaddejt u kont ħassejta ħafna. Umbat, kont iddeċidejt illi jiena ma nistax ikun nibqa' hekk u rrid. U kont nippuxxi ħafna lil nifsi, jiena jekk għandi difett u difett dan huwa difett naraħ jiena fil-karattru tiegħi huwa illi I am very harsh with myself. Kritika ħafna. U xi kultant inħares lejn il-mera u ngħid bravo Joseph, bravo, sejjer tajjeb. U nieqaf u ngħid ma le tajjeb, fadallek x'tagħmel. Firri qatt ma jien kuntent bil-achievements tiegħi għaliex. Mal-fejn taħseb? Minn fejn ġejja taħseb? Għaliex dejjem xtaqt li nkun aħjar pereżempju, ta' kont żgħir jiena kont bullied ħafna, firri għaddejt mill-perjodu ta' mqarbezza kbira, għal mbagħad kemm kellek żmien? Kelli dak il-8-9 mbagħad. Okay, kont bullied. Kont bullied ħafna.
kont Għalfejn. bullied. Kif? Infatti għadni inħossa sal-lum u għalla ħaresna la xaħat jibulja xaħat. Kienu jagħmlulek? Jiena persi kont indoq il-violin, kienu joħdu il-violin, jaħbu li jaqsmuħ il-xuxin u jiena niprofa nieħdu marsa nieħdu qatt u dak iż-żmien tħossa. Kont inħossni ħafna Kont waħdi. tifel żgħir jew kont Ma kontx normali? kbir ħafna, imma ma mhux minħabba s-sajz. Żgħir, eħe. Kien jajruni għax inti gej, mhux gej minn dak iż-żmien. Ġifieri inti ta' żgħira kont Kont diġà- inħossa, speċjalment jgħidu li għax pufta. U kont inħossa ħafna. Kienu jgħidulek. Ma xini pufta. U kont inħossa għax iddoq il-violin u allura inti sisi. U l-iktar li kont inħoss imma għaliex kont inkun dejjem isni waħdi. U allura dejjem ġejt jien. Meta kont żgħir ma kellekx ħbieb? Ftit li xej, met inti ma tkunx il-cool, mbagħad kelli bdejt pel-bib noċċali, meta ma tkunx cool, tkun missieri ma kellux karozza. Int kellek inuċċali. Kelli noċċali u ma kellniex karozza. U allura ġili per esempio f'attivitajiet, illum forsi wieħed ma jifhimix di, imma fi żmieni xellum kulħadd bil-karozza, jien m'għandux karozza llum. Ma fi żmieni jekk inti għandek persuna illi huwa teacher, missieri kien teacher ma taħdimx, għandek żewġ tfal fl-istess ħin, private school, mbagħad bil-violin u da, il-paga ma servix. Mhux ovvju. U allura ma kellux flus biex jixtri karozza missieri. Ora ġili per eżempju jekk għandu mur l-iskola m'għandix min wassalni u rrid forsi wassalni xi ħadd. And there you go, għandek dak il-week u da kollu kien wassalni u kont inħossa ħafna, kont nibki ħafna. Kien iħossok inqas minn ħaddieħor. Ejja, kont inħossna ħafna, kun jgħidlu ma da għaliex m'għandniex karozza. U mammi kien tgħidli għaliex aħna biex inti tkun tista' tmur tistudja, ma nistax ikollna karozza. U kont nifhimha, imma kont inħossa xorta waħda. Jista' jkun li illum il-ġurnata inti għandek drive kbira vera. Imma jista' jkun li llum il-ġurnata hemm dak it-tifel żgħir ġo fik li kien bulid u kien iħossu li għandu inqas minn ħaddieħor, allura llum il-ġurnata meta tħares fil-mera tajt proset Joseph, imma mbagħad tissawwat u tajt iktar għax dejjem hemm ara, dak li ngħidulu dak l-inner child li inti qisek għadek trid turi lil kulħadd Mara. li inta Xikultan missieri jgħidlek nista' fejn taħdem daqshekk, il-min titpressjona, għax missieri vera cool, vera faqa, għandu kważi 80 sena ma vera bbażjat inħobbu daqsaw lajnejja. Il-verità illi meta inti jiena ma ta' 15 ma bqajtx iktar San Luigi u rrid timmur il-Junior College. Rrid timmur hemmhekk biex għaxet issa jiena irrid nimbidel, ma jistax ikun illi jien ma jkollix ħbieb, ma jistax ikun li nkun bullied, ma jistax ikun nkun an outcast, ma jistax ikun. U mort u niftakarni l-klimbax bil-Malti, dal-ħbib li kon dejt nitkellem nitallem Mbagħad jiġifieri għamilt għax kienu ħbieb. mela, u mbagħad ara bdejt nipprova nitgħallem kif ngħid il-kelma hekk u l-kelma hekk, u mbagħad ngħidha taħrab li xi darba d-dar bil-rabja u ommi kemm twerżaq, imma mbagħad ġej imbdilt kompletament, ġifieri literally dak li dakling, ġifieri mbagħad bdejt nabbi tfajli sbieħ dak iż-żmien. ġifieri anke bħala sesswalità New school. tiegħek you played it, ġifieri. Yes, assolutament. I'm a man. Probabbli għamilt il-contact lenses. Għamilt il-kontekst, konna Allura- bjom, jaħlu majnejja, un-bat. No, don't do it. Ovvjament. Jina qed insemmiha di ta' nuċċali għax fi żmienna x'aħna parti kważi l-istess età, in-nuċċalijiet mhumiex Ma nafx ta' kemm li s-sista xina, eżar minnek sew, naħseb. jien li xorti tu. Urlem, inti ikbar minni, all right? Tamma, naraw naqra, dal-statesman sek, xaffarijiet da. In-nuċċalijiet dak iż-żmien kienu korro. Jina kelli nuċċali isu television. Ħadit u tal-plastik bil-lenti daqsek, għajnejja zibġa warajhom illum il-ġurnata ġmiel. Allura jina inħoss l-uġieħ tiegħek għax jina ugly duckling kont, fil-vera sens tal-kelma. It was a complete transformation, ta' ġifri anka character-wise, iva. mbagħad imbdilt, tajt kompletament minn dik il-sort of environment li kelli u mort to a new environment. U hemmhekk fej imbagħad
bdejt nagħmel ħbib differenti. Kellek il-girlfriend. Mbagħad Meta kont l-oħra. mal-girlfriend, kont ħoss imma Le, li jiena- something's not right. Jiena nista' ngħidlek illi mbagħad meta beda Xarabank kelli l-isbaħ girlfriends li qatt ta' wieħed ikollu. L-isbaħ girlfriends. Dak iż-żmien meta beda Xarabank kienet kbira, kien il-boom tat-television u kien ikun live jiġu n-nies b'udjenzi kbar fih. U fl-aħħar tal-programm kont ħossok vera famuż għax kienu jibqgħu hemmhekk, jieħdu ritratti miegħek. Kellek żmien. Kelli xi 22, 23. ja. U hemmhekk allura kemm kienu jibqgħu it-tfajliet hemmhekk u kelli l-isbaħ tfajliet sbieħ minn barra sbieħ minn ġewwa. It was a beautiful evening. Imma jien u ngħidha b'onestà kbira jien qatt ma għext gidba, ġifieri jiena sal-ġurnata sa meta intqajt mal-ewwel boyfriend tiegħi, jiena dejjem kon nemmen li jiena għandi ikolli tfajla miegħi li wara kon ngħid di ma toġobniex għax bjonda, mela naħseb jiena ġbuni il-bruni. But leta mhux il-bruni, naħseb jax ġbuni b'sidrhom naqra iktar voluminus. Ma naħsibx li għalek, naħseb li forsi tfajla li aktar irqiqa u iktar forsi. Wow, ġifieri ma kienx iħossok tajjeb, allura dejjem tajjeb. Għaliex fi żmieni dik verità, l-arfin dwar is-sessualità ma kienx bħalma kien llum. And this is the truth, ġifieri inti ma kontx jekk inti bniedem li inti gay, inti tħobb raġel ma jfissirx li inti ħatilbes tamara. Ma fiha xejn ħażin lanqas li tagħmel hekk. Imma probabbli dak iż-żmien. Dak iż-żmien għall-ommijiet inti ħatkun bil-libsa u ħatkun bil-handbag. Għax iż-żmien tiegħek ħafna qabel tiegħi. Sa kif ġejt ħalġu fija? Wan. Ma nistax noħroġ minna di. Ma ver, dik il-verità. U meta mbagħad ovvjament intqajt mal-ewwel partner tiegħi. Irrakkontali. Meta Mister nirrakkontalek kollox x'għamilt qabel. Le. Imma meta ltqajt kellek xi 24. ċaġek. Għaxina ħajti għem imlija, fiku kun namlu film, ħajti, jikollok xie 10 sequels. Ġennen id-direttur, imma msomma. Meta tqajt ġifiri ma l-ewwel boyfriend tiegħek. Did it take you by surprise li tqajt ma raġel u ħassejt l-attrazzjoni lejn il-persuna, kif ħassejtek dak il-ħin? Kienet whirlpool ta' emozzjonijiet, id-did u fl-istess ħin ħassejt relief kbir, ħassejt u medet għadni nitħaq di għaxne niftakarni nara film tal-imħabba u kien Serendipity kien smu. U daw kienu kellhom illi meta kienet li meta vera tħobb xi ħadd u tbus it-tella saqajt minn wara. U jiena bdejt ngħid. Jiena qatt ma tellajt saqajja minn wara. Mela jiena. U bdejt ngħid imma xi tħoss meta tħobb għaliex jagħmlu dilha kollha fuq il-bews. Meta tbus li xatt. Għax ħossiex di. U nipprova. Meta mbagħad kelli l-ewwel darba bewsa ma' raġel, it took me by surprise, but it felt home. It felt $1 million bejt inħossni jisni qiegħed fuq kometa u tintir mad-dinja kollha. The world found its balance. Yes, u għaxinek mamul, ġimgħa wara qed l-ommi. Ma għax noqgħod naħsibha darbtejn u għadni niftakarni norqod u ngħid jiena ħanqum l-għada filgħodu. Jekk ħanqum ferħan, mela allura the answer is there. Jekk jiena ħanqum għamil xi żball ngħid okej, m'hemmx tagħmel għamil żball. Next girlfriend. Next girlfriend. Imma qom għada filgħodu qed intir mis-sodda. Saqajk fuq wara. Saqajja tnejma fuq. Nidħol ix-xogħol and it felt. U għadni niftakarni f'ħdej il-lights tal-fgura ta' Zabbar Road fil-Land Rover. Okay, fine. This is my life. And I'm proud of it. U ħanidħolla. U il-vantaġġ kien ġovjen dak il-żmien tibda tibża ħafna u tibda tgħid. In-nies se jgħidu fuq kont bdejt nippreżenta dak iż-żmien fuq television għad niftakara ċara ġa kien fil-miliet
ta' 2000 Żgur, u fit-2001 bdejt nista veru nippreżenta u bdejt ngħid se nagħmel ħanħabi jew inkella serna ngħid ngħix ħajti. U l-ewwel partner li kelli urini bliktar mod onest u bliktar mod sinċir illi you should live your own life. M'għandikx għalfejn tiddejjaq, u għandikx għalfejn toqgħod tagħmel daqta trombi biex tgħid tisma' jiena gay, jiena straight. Ħadd minnu straight ħadd ma joqgħod jgħid jiena straight. Just uri bil-ħajja tiegħek dinjità u rispett u uri li inti kapaċi daqs ħaddieħor fejn is-sess ma jagħmel l-ebda differenza. U gburi li jiena qatt ma ħbejt fil dejjem għext il-ħajja tiegħi kif ritt jien. U din nemmen il-telespettaturi, għax ovvjament m'għandix dubbi telespettaturi jibdaw wieħed jinduna, apprezzawa ħafna, japprezzawa l-onestà mal-telespettaturi għax aħna bħalek Melanie, we're a people's person, inti ma tistax toqgħod taħbi. U dik xi ħaġa li konvint li matul is-snin il-poplu Malti wawċi apprezza u apprezzajta jien għaliex eċt u nerġa' ngħidha l-awtentiċità ta' persuna għaliex at the end of the day sa kliexé ma din hija vera u nista' ngħidha jiena x'ina int x'intu int min int ma tagħmel differenza ta' xejn. L-importanti illi ġewwa għandek dak l-ispirtu ta' Joseph jew ta' Melanie illi deep down bid-difetti kollha li jkollna essentially you are a good soul. U dik nemmina, ġifieri taqbiż li ġieli u ġieli nisgarra naqra u ġieli imma deep down inħossni u għanġi dak li konti tgħidli inti dak it-tifel iż-żgħir li mqareb li rrid juri l-kulħadd illi mhuwiex ċabsu, illi għandu guts biex ibih, illi imma irid jibqa' dejjem dak it-tifel twajjeb illi jipprova kemm jista' jkun il-ta' madwaru jagħmilhom feeling good and feeling happy. Jina dikija, jekk fl-axħar ta' ħajti jibqaw jiddeskrivuni bħala dak il-Peter Pan, dak it-tifel żgħir imqareb. Peter Pan, no, Peter Pan. Hekk inħossni 100%, ma mhux ma Tinkerbell. Tinkerboy. Tinker Kampnar. Mela, kompli għax ngħid ħafna jien. Le, jina nħallik tajt qalbi dal-podcast tiegħek. Naħseb il-mami tijak imma kienet taf. Meta mor tajdila. Il-mami. Taħseb ma kienx taf. Għatma, ommi naħseb ma nafx kienet taf jo le, naf li għal-bidu kienet diffiċli għalli biex taċċetta. U papa. Jina jekk tismawna forsi nies li għadhom ma għamlux il-coming out saħħom. Nilhom, isma' tox inkwieta ta' kulħadd kienet diffiċli il-coming out u tittifhem il-ġenituri wkoll illi għalihom tkun xi ħaġa forsi ġdida, xi ħaġa forsi l-lumna inqas imma xorta when it hits home, xorta. So m'għandekx għalfejn tiddejjaq u tibża. Titkellem, you have to talk these things and iron them out għaliex meta mbagħad mommina tkellimna u il-papa headmaster, il-papa mal-ewwel ħada, il-papa ma dametna iktar. Ġili kelli. Timmaġina l-kontra, jisek. Ġili kienet titfalli l-mambirek fuq il-imħadda, mux ġili, ħafna drabi l-ħin kollu kont indawar l-imħadda għal marqot, il-bibja. Imma illum il-ġurnata nemmen li ommi taf illi il-rispett ma jġix mux ibbażat fuq sess. Il-rispett huwa bbażat fuq valuri sbieħ li inti titgħallem bihom, li titrawwem bihom u li tipprova kemm jista' jkun tħaddan matul ħajtek kollha. Kif il-relazzjoni tiegħek moħħtok? It-tewmija. Ħobba daqs dawlajnejja, ġifieri meta konna żgħar kienet uħsibi illum inħossni gburi nħossibha jien. Vera happy wkoll illi għaddiet minn perjodu diffiċli ħafna oħti. U meta jgħidu li t-tewmin iħossu, emnuni vera iħossu. Vera. Jiena darba kien hemm inċident kont tlajt u ħabib tiegħi rrid jurini il-Ferrari. Milan. U għaddalija u għalli u kellna mmorru dakinhar bil-Ferrari biex immorru nibqgħu sejrin u nagħmlu. U tlajt biss biex nidħol f'din il-Ferrari. Tlajt Milan biex tidħol f'din il-Ferrari. Dakin tlajt pereżempju l-ġimgħa filgħaxija u kont ħaninżel il-ħadd filgħaxija jumej. Il-sib filgħodu meta għaddalija jiena ma rridx immur miegħu da fil-Ferrari u għalli ma perke
Għetlu, biex nħosni tajjeb, ma għaliex, għetlu biex nħosni tajjeb. U għadni niftakarni ġifir sojjina ta' ġifiri, minn dawk it-tip li zemel ta' trott ġifiri jena ktiftaħ li l-bib ta' barra, nkun kollu barra ma noqgħodx id-dar għax is-saqaf kif tgħid ommi jaqa' fuq ras. U skont kif tgħid ukoll ommi għax dejjem tgħidlek żiemel ta' trott. Meta kun żgħir l-aħħar ħaġa mhux good night. Ma fejn se mmorru għada dak it-tip. U mbagħad kont naqla xi ċamata għax inqajjem l-oħti li tkun ġara. Anyways, u dana għadditek u jina u ġej lura il-ħadd filgħaxija iċċempi li Ruta Majra. U Ruta Majra tgħidli kif injoħtok? Iġifieri inti x'għamil dik il-ġurnata? Dik il-ġurnata kont strumblat, ġifieri bqajt hemmhekk, kelli xi ħbieb oħrajn ma mortx ma' dal-persuna li u kont ġifieri il-ġo Ferrari. U ma mortx. U ma mortx. U flaxija u għattela oħti rajtin xi u niftakara instarmet naqra Ruth għaliex indunat li jiena ma konnafx. U jien bej, għablix kien ħsieb, kont għandna żgħar, aħna kelli xi 27-28, kont għandna żgħar. Bej, u insomma, to cut long story short, meta niġi lura Malta kif jien lendi l-ajruplan, inċempri l-missieri u missieri qalli li joħti qiegħda l-ITU, kellha pancreatitis u da meċċar l-ITU. U naħlifilkom illi id-dwejja, meta jkollok id-dwejja ġewwa fl-istonku li jisiw, ma stax nispjegaw. U tiġri anka sal-lum ġili kolli xi kedda ma' xi ħadd u nieħu kedda pereżempju ġrat li xi ġimagħtejn ilu. U tibat li oħti int kollox sew. Tħossu l-xulxin. Iva għala. Li għax qed inħoss naqra hekk. Laqqas jitwemnu. Inħobba ħafna għadha kemm iż-żewġet issa f'Jannar juri ta' 51, iż-żewġet u sabet l-imħabba ta' ħajjita and wow, it's never too late. And I'm very proud of her, ġifieri għamlet żmien li kienet ħxinet ħafna, illum naqset ħafna. She is a beautiful soul, oħti. Jiena dak kollu li għandi llum għandi għaliex grazzi lila, ħanejlek għaliex ta' 13 meta kun jibbulijawni ħafna f'13, oħti kienet diġà one of a very promising musician, u kienet doq il-vjola, li ftit nies idoqqu l-vjola. Jien bil-vjolin kont anke niġi bulid min kien jallimni u hekk. Anyways, jien dak iż-żmien kont għadni la jien daqshekk bravu, u oħti kienet tgħidilhom, u kulħadd kien irida biex tmur id-doq. U kienet tgħidilhom jew jiġi hija miegħi jew inkella ma niġix jien. U dejjem kienet kaxkarni magħha. U that was the way meta mbagħad ranni xi ħadd u mbagħad Anima Vince Fabri. Veri li kieku ma kienitx li sadina kienet se tettajt isma' jiena tajba in my own right, u allura llum il-ġurnata I owe her a lot, inħobba ħafna u meta kien nħobba vera. Veri forsi ma tantx ikolli ċans li ngħidla nħobba, imma iġġenninni xi kultant, ġifieri kull meta nsifer qed nixtri xi ħaġa. U rridix xi ħaġa tiswa l-flus, u għalaj birek tibat li l-aħħar darba kienet ħelwa, batit li hekk. Għalt li rajtu il-Facebook tiegħi, qedtila le għalt li għara xġibt, għalt li għaxġib din il-post biex nara jekk jafux minn fejn tixtri din il-fwieħa. La jaqgħu il-fwieħa, għalt li iva. Dak it-tip, fimt. Ġibtila l-fwieħa. Ġibtila l-fwieħa. Ma konċax għajtla xi ħaġa oħra u d-għet ukoll. Imma I love her to bits and I can't wait anka li nixxieħ magħha bimħabba kbira, insomma. It-tfajla ta' Mark organizzat ikla ma' sħabhom fl-okkażjoni ta' eluq sninu. U dan Mark. Evita li ġrilek bħal Mark. Jekk trid torqod sew bil-lejl. Mattress Collection. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ejjew tamrita il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom.
Is-sunetti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqan b'saħħithom. Għatlu kolli dbati naqra minn panic attacks. Il-bambin. Flimma sens, kif? Ħanajdlek, jina I push myself a lot, ġifiri, namel miljon ħaġa u dik il-miljon ħaġa niprofa namela tajba u mux tajba, tajba ħafna. U allora xikultant inti julbi l-ikbar għadu tijak il-nifsek għalli xumbat inti tamel dil-ħagġa, xikultant d-nħosset nġak il jisna ħafna blalir. U dan jitqalu, u ma xinti nikoblu, għalix kif taf inti fit-television. Jekk inti tamel programm u tamlu tajjeb, is-serji ta' wara, tittamila aħjar. U ta' wara aħjar. U meta tkun karattru bħal tiegħi illi memx kantinu, jien maħattijħor inkun lax, kun forsi relaxed, mija jien nifsi, no, bati, tittasalem anke ma torqox, tittasalem mek anke jek inti, jek you have to take an easy decisions, u di xi ħaġa illi ovvjament xi kultant it weighs on you, it weighs on fuq spartek. U konti noħloma fti meta kon zaħiru, dal-ħarġ li bit noħloma, u it's not a nice thing, ġifiri, illi noħlom, illi qed inġor ġebla kbira ħafna ekka. U dil-ġebla isa taffiġni, u nispiċċa, Toħloma. Noħloma, u manka billej, sejjerek, ġifiri, un-bat nejt, all right, jaħolma, imma, yes, xikultant, maybe I push myself too much, imma there's no going back. Jina nishtiq dejjem inkun aħjar mill-li jien, dejjem, this is one of my aims in life, dejjem nishtiq inkun aħjar mill-li jien illum. F'kollox, mux dejjem irnexxieli, imma niprova. U allura panic attack here and there jista' jiġi, imma niprova nirbħu u li nagħmel ta' ġifieri mmur waħdi f'kamra noqgħod kwiet, nieħu nifsijiet u ngħid okay. U ġili ġiviri, l-axħar panic attack li tani, u dina tadda, imma nidilek panic attack kbir tani dak il-ħin, kien meta ħanibdew Brillanti l-axħar edizzjoni li għamilt ta' Brillanti. U edin fil-finali, u l-finali kienet edha hekk, illi kif jinfetħu l-bibin, jina namelenna u jitħlu n-nis, namel announcement li ħanibdew dal-waqt, ħallimbat nibdew bil-filming u xafjien. U tellawni, kunit namel entri vera għala Joseph. Bond, da. U allura ġibna u refawni u tellawni fit-teatru, fuq net fit-teatru. U dik il-moment li ħajtellawni tfisser li ħat infetaħ is-siparju u tibda l-ewwel opening act tal-finalisti jissnu fl-imkien. U mbagħad ninżel jien u nkompli magħhom. U kif, ara, qed mela kif ħajtellawna ħajt infetaħ il-portiera. Kif tellawni u fetħet il-portiera, nisma lil-Majra l-assistenta tiegħi tgħid, żommu naqgħa għandna problema fil-comms, Għandna problema fil-comms. U jiena qiegħed. Hemm fuq. Siqla u siqlem. Nifsi maqtuħ tħares isfel tara Solari xi 7 Solari. Diġà kont eċċittata xil-finali, u s-soltu jiena nagħmel trinka. Nibda għaddej nimxu l-aw tista' timmaġna. U jiena qed hemm fuq. Ma nistax niċċaqlaq, għax jekk niċċaqlaq u ndur indaħħaq in-nies kollha bija għax ninżel dari lejhom. All right? Allora. Nitħaq imma dak il-ħin mhux tad-daq. Le, puntu, għaliex provajt li nżomm ma' biċċa ħadida fuq net tat-teatru net. Imma kull ma bdejt nitlaqa, bdejt indur. Allura l-option li kelli kienet li nitlaqa. Indur dak it-2 minutes sakemm nikkalma u nibqa' hekk u ninżel dritt. U dak il-ħin kif qalet għandna problema bil-comms. Mela ġa kelli 5 minutes sakemm tispiċċa l-opening act sakemm ninżel jiena. U għamilt xi 5 minuti oħra. Imwaħħalem, ma nistawx niżluni xinkella jarawn in-nies tal-bliħ u spiċċajt kelli bdejt nara ħajti kollha qudiemi dak il-ħin. X'se nagħmel? Jekk ingara żarbuna l-isfel u jaraw żarbuna nieżla n-nies ma ndaħħaqx il-kulħadd bija tgħid nitfaħħa żarbuna. Ma għalfejn bdejt taħseb ħanitfa' f'żarbuna? Għax bdejt nipanik, badni panik attack. Biex titlaq, biex marbut sew dak il-ħin, marbut. Rrid nibda
Sejjer, bdejt ngħid arrajina fejjat, arrajina, issej ma stax bdejt normali. U ngħidlek qatt ma kont ferħan daqshekk meta missejt l-art tal-palk tat-Teatru Manuel li meta tarani wiċċi hekk ara. Imma kien panik attack issa nitħaqa. Yes. Imma kien ikraħ. La nista' niċċaqlaq. Bdejt literalment nara ħajti qudiemi, bdejt ngħid ħanqbad u ninżel niftaħ daqq u nibqa' nieżel, bdejt tani panic attack kbir. Wow. U ħadd ma jaf. U ħadd ma jaf, u ma nista' Waħdek. ngħid il-ħadd u qiegħed infuq u ħadd ma jista' jismani. U dak it-tifel lesti jew mhux lesti ma tkunx taf il-problema kemm damet. Allora qiegħed infuq, nistenna, ħadd ma jista' jagħmel ħafna storbju għaliex il-porteran fetħet u hemm in-nies. Insomma, dina one of the many ta' ġifieri stejjer landijin illi nidħol għalihom li meta I look back ngħid Madonna kemm jien miġnun imma possibbli imma dak it-tip Ma insomma. ħsibtomx. Fil-ħajja vera busy tiegħek, issib il-ħin ukoll biex tagħmel il-missjoni inti sifer. Dik hija il-chiropractor il-missjoni il-chiropractor tiegħi. Ma inti kollok il-chiropractor. Ejja, ta' darek, żgur. Dika tal-valuri tiegħi. Jiġifieri jiena bdejt nagħmilha ili 8 snin nista' nagħmilha. Għamilta għax riduni nagħti l-wiċċ lill-fondazzjoni għall-maratona u jien għaliex jien. Fara nies dejjem ngħid tittara biex temmen u jien naħseb li kienet taf ommi kien semmi Tumas għax dejjem inkun irid nara. Jiena bniedem illi rid nara kollox jien irid nara. U meta qalu li qedlhom mal-missjoni di vera, l-missjoni vera jkunu foqra vera hekk ma possibbli vera li qed tiġbru jmorru għall-missjoni u rrid timur. U mort l-ewwel darba u ħallejt biċċa minn qalbi hemmhekk. Il-Kenja, mbagħad is-sena ta' wara mort il-Tanzanija, u s-sena ta' wara mort il-Filippini, u ta' wara mort il-Brażil, San Paolo. U kull darba li mmur dejjem inħossni tajjeb. Inħossni, infatti, jekk tinduna, jekk min jafni mbdilt ftit, ġifieri jekk tara l-karozza tiegħi, ġifieri karozza ħataq biċċiet, għax ngħid imma għalfejn nbiddilha jiena. Dak it-tifel dik it-tifla li m'għandix xtiekol. U qed ngħidha mhux bħala klixé, qed ngħidha bis-serjetà. Jiġifieri f'kollox sirt hekk. And inħoss vera meta mmur il-missjoni qisni qed induq biċċa mill-ġenna. Għax il-ferħ li tħoss, again, qed ngħidha mhux bħala klixé, qed ngħidha bl-akbar onestà bħala Joseph qed inkellem il-Melanie isek oħti. Li taf li jettejn. M'għandikx idea. Meta tmur hemm u tara dal-aħħar issa meta mort il-Kenja ġejt mort it-tieni darba l-Kenja, tħalt ġo dar ta' mara għandha 6 tfal, kissirtilha s-sodda. Għad bil-qeda fuq għaw kissirtilha l-unika ħaġa li kellha s-sodda fil-kamra di l-orfa li kellha. Issa is-sodda biex nagħmlu ċara, injama. Injama, kellha 6 tfal samtila, insomma mbagħad tajni oħra ġdida. Imma dak il-ħin imblajt. Imma li laqatni li din kellha fl-ixkun ta' soft drinks saf kif ikun. Isfel kellha daqshekk ilma. U dak l-ilma irid iservi għall-familja kollha sakemm terġa' tagħmel ix-xita sal-kien biex tagħmel ix-xita. Sakemm tagħmel ix-xita u jerġa' jkollhom l-ilma. Inkella jridu jxorbu mill-ilma maħmuġ imniġġes kannella u x'nafien. U bdejt inħares lejl fl-ixkun, bdejt ngħid da sekk kien hemm għandha 6 tfal din mara. Kif se tagħmel? Dawn xeni jekk, ġifieri il-xeni li rajt jien darba minnhom ma ninsa qatt ukoll il-Kenja l-ewwel darba. Konna salvajna tifel kellu kien ommu ħallitu d-dar waħdu, kiser idejh, u sibnieh bidejh miksura, ma nħaddeħ l-isptar, insomma, u ġi fidejh. U qabel ma nitlaq lura rrid nerġa' nara dan it-tifel Jeremy. U morna fil-villaġġ fejn kienetu u da Jeremy ma jinstab imkien. Fejnu. U insomma biex tagħmel, excuse my French, u tħallna fil-karozza biex insuqu u f'daqqa waħda nara dat-tifel mill-mera ġej jiġri biex kien jgħat ma nafx biex jgħid li joħriġt minja u mortu tgħid kemm għandna qattul dat-tifel u għajnejja ħarġu barra ta' skemm bkejt. Għax issir tħobbhom. Per eżempju, issa xi ħaġa laqtitni ħafna l-Kenja kien hemm tifel fl-istitut illi jidher ċari li huwa se jkun parti mill-familja tal-LGBTQ+, u mek diffiċli
U jider ċar sewa, ġviri, u issa qed nieħu ħsieb ġviri talabni jixtieq jibda jistudja il-hairdressing u l-makeup u da, u allura għandu bżonn mobile biex ikun jista' da. U allura dawn huma biċċi Melanie ma sax nispjegalek. Titħajjar tad-dotta. Tiftaħ li kodba għaliex dika waħda mill-affarijiet illi bħalissa jiena għandi kriżijiet ta' kuxjenza, mhux ta' kuxjenza, kriżijiet eżistenzjali. Jien iktar milli nadotta nixtieq ikolli tifel jew tifla tiegħi. Sissa għandi żewġ mostri sbieħ inkredibbli nħobbhom daqs daw l-għajnejja u nerġa' nagħmel l-appell biex jadottaw il-klip, tixtrux klip, adottaw il-klip. Alright, jien għandi żewġ tfal id-dar, Mimi u Miles, illi joħduli is-sodda kollha u norqod fuq is-sufan jien ma jordu fuq is-sodda. U dawk huma tfal tiegħi bħalissa. Mimmi tajnejja. Qatt ma kelli klip jien meta kont żgħir. Tiġifieri issa l-esperjenza. Newfound love. Però nixtieq li jkolli tarbija jien, nixtieq li jkolli tifel jew tifla tiegħi li nara dak il-Joseph żgħir jew dik it-tifla żgħira li għandha naqra mill-imqarbezza tiegħi, għandha naqra forsi mill-qalb tajba, għandha naqra mill-Joseph, fimt. So dik hija waħda mill-affarijiet iktar mill nadotta. Jekk noqgħod naħseb biex nadotta, f'dawn il-pajjiżi ħafna drabi huwa diffiċli ħafna biex tadotta. Għaliex ovvjament minħabba raġunijiet illi jista' jkun hemm abbużi kbar fejn jibdew mbagħad jinbjaw it-tfal, allura jkun diffiċli ħafna. Jekk torbot qalbek u tgħid il dat tifel nixtieq inniżlu miegħi ġol bagalja. Il dat tifel nixtieq hekk ħatmur il-missjoni u ħatamel ħajtek infern. Inti titmur hemmhekk u tgħid il dawn it-tfal jiena rrid ngħinhom. L-isbaħ mument ta' ħajti fil-missjoni kien meta konna x'aħna dejjem juruna a number of stories u nippruvaw ngħinu lilhom. U by coincidence nkunu għaddejjin u nara dan il-ġuvnott bil-qiegħda barra sejjer hekk. Isu m'għandu xejn jagħmel. U t-tifq u l-sister kienet qalt li dana qalt li kemm mitħuħ għalt li b'accident kien ġej mill-graduation, għalt li ma tikollu xaħt li gradu inti jista' jgħin il-familja kollha. U dat tifel kien se jmur l-università biex jgħin. Għax gradu, għax seta' jgħinu biex jmur l-università, inti titħallas biex jmur l-università. U hu kien sar engineer u allura dat tifel tisir teacher u imma hu miet u ma kellux flus biex imur. U jiena tlaset li ħankellmuhom u morna għax kien bla parents, bla mom missiru kien trabiħin nanna u morna d-dar tiegħu. U iddeċidejt li nagħmel lejl norqod ma' nanna u ma' dan it-tifel ġodin l-orfa żgħira li kellhom. Ma ngħidlikx kemm rajt wirdin u kemm ħassejt torqod fuq il-ħamrija u kemm ħassejt sriep għaddej minn taħti jew x'ma nafx kienu, imma insomma. Dikka kienet. Però l-għada filgħodu omna u dina n-nanna dit tajt bil-Kenjan u għatta xini tajt, sisteri, u għattajt ara kem li ġewanna dawn il-nis, kem jisom familja tana, li ma tqazzux u dumana, li saħra. Għalt li u għattajt li inti isek it-tifel il-neputi li miet. U kif ħan uħroċin? U sejjer miexi ma sister, jekk ħan uħroċ issa da t-tifel ħajbqa dal-ġuvnot, dal-ġuvnot se jibqa għawnek, jaqla forsi euro kull-jum, inaddaf jew mur jiknes jew xi ħaġa jekk laħħu. Jekk jien imma indur u ngħidlu jien ħan isponsorjak u allura ħanħallas lek l-università, dat tifel il-ħajt jew ħadd inbidel. U qed jinfiq qatt kelli. Dort u qedlu, qedlu God works in mysterious ways. Etlu, from next week, you are going to university. U d-nanna, d-tibki, u d-tifel, molaw. Bid-dmuħ nizel minn ma jibki. Insomma, to cut the story short, etlu, one thing etlu, because we'll have problems. Etlu, you have to get a B+, a B or a plus, etlu, otherwise, etlu, you have problems with me. U kien ġab B fil-fatt. U laħaq teacher u jibaqt li ritratti, jibaqt li u dek kienet li zbaħ
moment fejet kienet ġitni xi 3 snin xi 3,000 euro, 1,000 euro kull da. Imma dawk huma l-iktar 3,000 euro investiti tajjeb li qatt tagħmel f'ħajti. Għaliex da t-tifel issa jista' jgħix in-nanna jista' jgħix anke l-familja huma kollha extended families. U jibat li u jtjallem it-tfal, mela kieku jien ma dorċ dak il-ħin, mux qed ngħidha ta' biex nkun qed ngħidha biex nurik is-sabiħ tal-missjoni, fimt, li daw ma jkollhom xejn ta' daw ġifieri xtrajnilhom niftakar xtrajnilu naqra ta' dam u naqra karrotti biex isajru. Uża tnejn u the rest żamm l-oħrajn, fimtni, ġifieri on a funny note, ma ninsaqat kontriqet fil-florfa tagħhom u titla din il-papra, għax kellhom papra daqs dinja, b'demp ta' far minn ħalqa, qed tikol dal-maduffi ta' far u di qiegħda fuqi teletek il-qum ikun nara fuqi u bdejt ngħid tara iblaħħa, ibilgħu għax jekk tiftaħ ħalqek u jaqa' fuqi l-orfa ma tibqax teżisti. Anyways, dawk huma l-esperjenzi ta' tal-missjoni u jkun hemm ħafna oħrajn ġifieri li they touch you and u li inti ibidluk bħala li persuna. inti toħroġ u ma tistax ma tikkisirlikx qalbek u xek għaliex dawn ikunu nies li m'għandhom xejn xejn ġifieri xejn tidħol ġo isa orfa magħmula mill-istikek u se tikol xejn. Se tixrob xej. Kif se tibqa' blaċ. So these are realities li mbagħad inti tiġi lura u tajt jiena ħan ikol kull rossa li jkolli fil-platt. Jiena jekk jaqbadni laċċu m'għandix fl-ixkun ħan niftaħu nieħu tazza mill-vita xorta huwa tajjeb. Jiena jekk l-air condition mhux qed jaħdem ma jimpurtax niftaħ il-bieb u u ssir a new person basically. It grounds you. Bikkejtni. Whatever. Anyways. Leħax, u da Kelvin, ħassajt ferħ kbir. Kieku b'dak 3,000 xtrajt xi ħaġa oħra bihom, żgur li ma kontx nkun 100 happy daqskemm kont ferħan. U ferħan li l-ewwel sena naraħ u jibat li riżultati kif ma marx u jekk kellu xi darba xi sin nibatlu fuq il-WhatsApp. Uj, di x'inhi hawn, tifhem? U tixtrilhom kollox, tixtrilhom il-labsijiet, tixtrilhom iż-żraben, għax ma jkollhomx titħallsilhom il-boarding għax ma sax imur joqgħod ġo dik l-orfa biex jistudja il-boarding ġifieri titħallas anke lin-nanna tiegħu biex għax in-nanna sa M'għandha ħadd minn jgħixha. So but all in all, it's such a beautiful experience illi tifel imqareb ħali ikollu bżonna xinkella żgur illi ma jkollux imqar maduma żgħira hemm fuq. Ġifieri forsi nixxabtu naqra. Jiena naħseb mhux maduma ħajkollok hemm fuq. Wieħed jipprova. Imma mhux kulħadd jagħmel. Kemm ngħid. Mhux kulħadd jagħmel dak li tagħmel inti. Ġifieri ġew x'kultant naħseb li għandek tieqaf naqra. Tuħu nifs il-ġewwa. Tħares lejn il-mera ta' ħu nifs kbir il-ġewwa. Għati petpita waħda fuq darek. Tell yourself well done. Thank you, U mhux well done. U 3 minuti wara irrid inkun aħjar. Ver, dik ver. Well done. U jieqaf naqra ta' almenu naqra, imma iqaf hemm għax tagħmel ħafna tajjeb. You're a very good guy. Għandek qalbek ta' deb. U vera forsi n-nistem barra ma jarawx forsi min jara dak li kun viċin tiegħek. U jiena nispera li bda l-podcast in-nies isiru jafu naf li jafuk ta' ħafna ma' ċertu elementi. Hemm ħafna elementi naf li ħadd ma jafhom, imma jiena nixtieq anki lilek li inti tivvalida int kemm inti persuna ġenwina, kemm inti persuna brava, kemm inti persuna tajba. I will, nipprova nħares lej il-mera. Enough, you are. Isma le però ġifieri. Enough. Lej il-mera nħobb inħares ħafna jiena. Ħafna, ma jimpurtax. Għandi ħafna mirjaddar, imma li ngħidlek li qed inti ma tantx nagħmilha. You are enough. Għax jiena di nkella ħadd kompli sal-aħħar ta' ħajtek dejjem titagħmel iktar u jiena dira I am enough. Ajda. I am enough. Bravo. Thank you.
Isma, dal-waqt ħajibda brillanti ħanalaq Ekku, bih. brillanti se jibda ftit jiem oħra. Għala, għalef, Fit-12 ta' frar. Proġett U- tal-qalbek ħafna. ħafna, again, xi ħaġa li jiena dejjem xtaqt ħajti, ġifieri jiena meta kont fi żmieni qatt ma kelli l-opportunità li jkolli xi tip ta' financial support biex immur nistudja barra, ġifieri jien konventi kieku kont qed ngħix bħal da żmien u kien hemm brillanti, illum mhux qed illum qiegħed jew x'imkien indoq ma' xi orkestra. U allura dejjem ritt illi nagħtuna opportunità imma ta' veru, fint, dis-sena għanna singers, għanna incredibly, fin dejjem najt, imnalla Għaw talentu, kemm hawn talent. imnalla twilidna, 50 senilu, ux vera, xinta 50 għandek, le? Dal-waqt, dis-sena. Dis-sena. Jina, vera, Mela, ħatala 50. mela. Jaspek għandek xie 42 jien. Tara. Vera, bis vera, ħatala 50. Iva. Alright. Anyway, le, ok, dika aside. Le, u nibda ngħid, imnalla twilit jien 50 senilu. Għaliex il-livell ta' dawn il-żazax tagħna u tfal u żazax huwa astronomiku. Vera. I am so proud, vera, ekkettilom l-axħar, vera gburi illi għanna l-brillanti li għet ikon din l-opportunitajiet, mux għax qed ikun suċċess, għax qed nirnexxu u għax qed jitkellmu nies fuq, imma lix intom vera jixraqilkom iżda taħt tal-lum, vera jixraqilhom li ma jien ikolli daw il-ġeġiż internazzjonali issa għandna lil-Verdjana illi għadek hemm rebħet tal-Equali Show fuq ir-Rajuno, li tgħidli ġiet qalt li ma kif jista' jkun f'pajjiż ta' 500,000 ruħ għaw dat-talent. Talent kollu. Kif jista' jkun? U mhux dik biss kien għandna chairman Nate Morrison Ingliż. Beda daħħaqnex għalli beda għalli li kull meta ser ikun hemm xi ħadd li huwa tajjeb se jgara iż-żarbuna. Għaliex hija xi ħaġa fil-ġergu tal-teatru illi min il-performer he gave him his soul. U allura jgħid his soul ta' żarbuna lura. Kemm iż-żarbun? Ma nafx kemm beda qed ma tina biex niċċetet tismek tu tista' ma toqgħodx tkomplix garek għalli mela kont naf wara, għalli ħajkun għadda sek tajbin, għalli ħajkun għonx noqgħod nitkellem ħangara żarba. Ma joking apart, ħatkun sensila meraviljuża wkoll, ġifieri b'ħafna u ħafna talent, ħafna emozzjonijiet, ħafna sorpriżi wkoll mel għandha tfal u żgħażagħ illi ibelħuk. Ġifiri, u membri tal-ġurija illi huma mhux biss bravi u professjonisti fil-kamp tagħhom huma wkoll umani. Taf x'joġobni imma fuq kien. Li anki programm bħal dan wara hekk tal-programm hemm dik li trittejn. Trittejn. U jiena taf x'ngħidilhom tagħti opportunità. Taf jiena ma nindaħlilkomx. Jiena qatt ma nindaħal fuq ġudizzju tagħkom, però ħaġa waħda nindaħal dejjem. Ara ma nismax ikun xikun il-livell ta' min qiegħed qudiemkom xi ħadd illi b'xi mod juża xi kliem dispreġġattiv li jkisser jew b'xi mod ixellef il-persuna dek qudiemek. Dawn huma tfal, dawn ma żgħażagħ illi qegħdin qudiemkom biex jirukom it-talent, għatuhom kritika kostruttiva, għajdulhom iva, għamilt hekk, imma ftakru dejjem li qudiemkom għandkom persuna illi ħadmet biex ġitaw, preparat biex ġitaw nek għal-brillanti, u allura let's respect the person. Eja nolluha. Għaliex at the end of the day, li inti tirrispetta, u dina naħseb iktar ħaġa sabiħa li bniedem jekk tgħidlu ma kif għandek tgħix ħajja sabiħa, ħajja tajba. Sempliċiment tirrispetta l-eżes ħaġa li għandu l-bniedem f'kull qasam, u dik hija id-dinjità. Id-dinjità għal-persuna illi forsi mhux daqshekk qed jipperformja tajjeb imma inti xorta tgħinu u ma tkisrux, id-dinjità ta' persuna li m'għandux jiekol fil-missjoni illi inti tgħinu u tgħinu mhux biss tgħinu tieħ il-qasba wkoll. U mhux biss tieħ imma toqgħod bil-qiegħda ħdejh. U tisimha. Tanqu biex inti turih. Jiena nagħmilha ħafna drabi u xi kad ninkwieta. Ngħid ħanibla xi ħaġa. Ġifieri għaliex daw ikun hemm ħafna. Imma naqgħod bil-qiegħda u nannaqhom u ma niddejjaqx nannaqhom hekk u noqgħod bil-qiegħda ħdejhom u nidħol fid-dar tagħhom biex nuri illi jiena bħalek, jiena minix għaw u inti hemm id-dinjità. F'każ il-annimali jekk ġifieri id-dinjità għall-annimal li ma tistax tweġġa' kreatura indifiża li inti għandek daw ma kollha souls u jekk aħna fil-ħajja tagħna
Ġifieri jiena m'għandha ħafna difetti ta' ġifieri għandi difetti, imma jekk aħna rnexxielna nirrispettaw f'kull ħaġa li nagħmlu d-dinjità ta' min qiegħed madwarna ma min qegħdin nittrattaw, nemmen illi tkun għamilt il-ħajja kif suppost. Joe, għadda l-ħin. U mux Jina tal-li, ħatta xi- mux tal-li għadda l-ħin, tal-li għadda, mux xorta li jgħaddi l-ħin. u kulħadd sinjali. Kama min huwa. Da ħodur qed jarawna nieħdu pjaċir. Tifettar, ara, taro. Tiju peċi. Aħna nistgħu nkomplu ma naf li nkella seqtaw li rasi allura. Joe, hej, xinajdlek, Joseph, grazzi ħafna tal-li ġejt. Xejn, pjaċir huwa tiegħi. Li samt ħafna mana. Ħadd pjaċir jiena lilek Mel taf li nirrispettak kemm bħala ħabiba, anka bħala kollega fil-televiżjoni u mhux għax fuċċek il-fatt li irnexxielek tkompli miegħi li ngħid daqs ma nafx kemm, imma that we flowed brilliantly, no pun intended. Nemmen li dak huwa sinjal ta' persuna bis-sens u kapaċi. Thank you. No. U sabiħa wkoll. Għandna xi rigali. Mela, għalik għanna trattament grazzi lil Majoka, ħalli Nice, ma kienx tistenni. tuħu nifsu tikkalma. Breathe in, breathe out. Mela, għandek fuiħa grazzi lil Tashbish Perfumery, The Icon by Banderas. Għanna xiex bil-rigali, jaw. U għawek għandek diffuser grazzi lil Valletta Glass un bat intuk il-qasab li ħorġu minna u insomma ħallit fuħ naqra How nice. daru. ħafna l-affarijiet kekna artistiċi jek. U l-kuluri, jina ħafna l-kuluri. ħajja tkun mimlija. Kolorita. Kuluri. Memx black Bravi. and white. Imma Bravi. life made of colors. Thank you, Joseph. Thank you ħafna. Grazzi Mel, grazzi ħafna vera ħadd pjaċir. Qabel Vernu pjaċir li ħadd pjaċir. Bella, qabel ma nala nixtieq nirringrazzja lill sponsors personali tiegħi lil Hair by Ellison, lil Gabby Vella għal makeup, il-Morgan għal ħwejjeġ u Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Dacia, Malta. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Mattress Collection. Kimbo. Distributed by Fossil's Beverage Imports Company. Pizza Hut. Valletta Glass. Majoka Spas.